Kemmu sabiħ tara lill-anzjani jgħixu f'oża u jekk dan ma jistgħux jagħmluh fil-komunità fejn kienu jgħixu ikollhom kura madwarhom matul il-ġurnata kollha fir-residenzi iddedikati għalihom. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul żjara fir-residenza Central Home fil-Mosta ftit jiem qabel il-jum din jiddedikat lill-anzjani. U qal li importanti wkoll li bħal f'din ir-residenza il-privat jinvesti ħalli jara li l-anzjani tagħna jgħixu ħajja komda. Huwa ta' pjaċir għalija li nara li l-anzjani tagħna għadna nieħdu ħsiebhom u nagħtuhom valur. Tawna ħafna f'dan il-pajjiż taw ħafna lill-familji tagħna. M'għandix dubju li f'djar bħal dawn qegħdin jingħataw servizzi tajbin, qegħdin jingħataw mħabba u anka kura. Fil-waqt li faħħar l-impenn ta' tmexxija u tal-impjegati ta' residenzi bħal din, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li xejn ma jieħu post il-kura u l-imħabba li kull wieħed waħda minna għandna nagħtu lill-anzjani qrib tagħna. Ma nistgħu qatt nabbandunaw l-anzjani tagħna għaliex huma parti minna jekk għandek illum inti l-xi ħadd mill-familja tiegħek anke jekk huwa relatively walbot minnek li taf li jkun qiegħed waħdu, kultant mur żuru. Matul iż-żjara tiegħu Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista l-Anzjani Marija De Guara u mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Josephine Xwireb.